L-industrija tat-turiżmu komplet tirreġistra tkabbir matul ix-xahar ta' Mejju, hekk kif it-turisti qattaw aktar minn 2.5 miljun lejl fil-pajjiż, filwaqt li n-nefqa tagħhom qabżet l-419 miljun euro. Kważi 9 minn kull 10 iljien intefqu f'lukandi u stabbilimenti oħra ta' akkomodazzjoni mikrija. Dan joħroġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn juru żieda ta' aktar minn 22.3% fl-att ta' turisti li żaru Malta, meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Intqal ukoll li dan juri kif Mejju waslu Malta madwar 457,600 turist. Iċ-ċifri juru wkoll li bejn Jannar u Mejju Malta laqgħet aktar minn 1.67 miljun turist. Dawn qattaw b'kollox 9.2 miljun lejl fil-pajjiż. Fl-istess perjodu, in-nefqa totali tat-turisti kienet stmata għal 1.34 biljun euro, filwaqt li n-nefqa medja l kull turist laħqet 800 euro. Ir-riżultati jirriflettu l-investiment li sar fis-settur tat-turiżmu matul l-aħħar snin. Fost l-inizjattivi li twettqu hemm id-diversifikazzjoni ta' swieq turistiċi, investiment fil-konnettività tal-ajru, promozzjoni kontinwa ta' Malta barra minn xtutna bilan li jissaħħaħ it-turiżmu matul is-sena kollha.